Jean-Claude Juncker kien ikkonfermat bħala President tal-Kummissjoni Ewropea mill-Parlament Ewropew, dan b'422 vot favur u 250 vot kontra. Minn 729 voti misfuqa, 47 membru parlamentari astjenew u 10 voti kienu invalidi. Il-vot ittieħed wara li fis-27 ta' Ġunju li għadda Juncker kien innominat mill-Kunsill Ewropew. Dan wara li kien il-kandidat ewlieni tal-Partit tal-Popolari Ewropej, il-partit li fl-elezzjonijiet ta' Mejju li għadda kiseb l-akbar numru ta' siġġijiet. L-eks Prim Ministru tal-Lussemburgu se jieħu tmexxija tal-Kummissjoni Ewropea minn Novembru fl-età ta' 59 sena. Qabel ma ttieħed il-vot, Juncker għamel diskors dwar il-prijoritajiet tiegħu. Saħaq fuq l-importanza li l-Ewropa taħdem jitfit bħala tim wieħed b'mod partikolari fil-kwistjoni tal-immigrazzjoni regolari. Juncker fisser l-immigrazzjoni legali bħala problema li mhix biss ta' pajjiżi bħal Malta, l-Italja u Ċipru iżda tal-Ewropa kollha. Stqar li l-Kummissjoni għandu jkollha fiċ-ċentru tal-ħidma tagħha politika li tkabbar l-ekonomija u toħloq ix-xogħol. Juncker wiegħed li se jaħdem biex tonqos il-burokrazija żejda fil-kontinent u biex tinżamm il-weda ta' stabilità u kredibilità fl-Ewropa. Saħaq li għandha tiġi riformata u riorganizzata l-politika Ewropea dwar l-enerġija u li jiġi negozjat ftehim bilanċjat u raġonevoli għal kummerċ mal-Istati Uniti. Żied jgħid li se jaħdem biex tkompli tiġi riformata l-Unjoni Monetarja mingħajr ma tiġi preġudikata d-dimensjoni soċjali u li taħdem għal ftehim li jsaħħa l-integrazzjoni taż-żona euro. L-erba' l-mexxejja tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea mistennija jiltaqgħu fih dan il-Kunsill Ewropew biex jinnominaw il-bqija tal-Kummissarji Ewropej kif ukoll il-President il-ġdid tal-Kunsill Ewropew. Hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat mistenni jkollu laqgħat ma' l-istess Juncker u l-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz.